ħammissu naqra mal-każ tiegħek b'mod wiesa sewa. L-istorja bdiet 16 sen ilu, 12 sen ilu. Kellek 16. Kont tifel ta' 16 sena. Mux jaħta ta' ritratti x'naqbaħ buħu kol. Insomma, ilek għaddej bil-proċess ġudizzjarju 12 sena, ġifieri inti għamilt it-tranzizzjoni bej tifel u adult. B'dan il-każ. Bil-każ looming over your head. Isu xi sħaba sewda li tgħix bih kuljum li fl-opinjoni tiegħi dak huwa diġà kastik biżejjed u iżejjed. Lu għandek 28, għamilt tranzizzjoni bej tifel għal adolescenti għal adult. Min-nies li naf ta' madwarek li mallem tiegħek, tfajla tiegħek li kemm ilek ma' tfajla? Ili 3 snin issa. Ilek 3 snin ma' tfajla. I mean, jammettu li hija diffiċli għalihom, għal-tfajla tiegħek hija diffiċli għalija, però għandha pjuttost klim ta' tifħir għal-raġel li issa sirt. Forsi mhux dejjem kont, bro, da, I mean, kulħadd, jew let's say ħafna nies jgħaddu miċċati. Però ma nasibx li hija tollerabbli f'soċjetà moderna u demokratika li t-tifel ta' 16 sena jidħol fil-lembut ġudizzjarju u 12 sena wara għadu ma ħareġ u jaf wara 12 sena jew aktar ħajħel 7 snin oħra, ġifieri da. Jekk taqgħadhom flimkien. Jekk taqgħadhom flimkien qed ngħidu issek 17 sena. 17 sena. Ħabs. Huwa ħabs għax le, ħabs. Għax hu ħabs, inti qed tgħix il-ħabs, għax inti qed tgħix bit-teddida tal-ħabs. Huwa għar minn ħabs, u ngħidlek għaliex huwa għar minn ħabs. Eżaq li l-mike, bro? Inti għandek kollox madwarek, tara l-affarijiet għaddejjin. Tixtieq tagħmel avvanz u ma tistax tagħmel avvanz. Xirrid inqajjem dan il-punt. Inti meta jgħid il-ħabs taf l-affarijiet kif huma taf sa fejn għandek tasal. Fimt għandek sa fejn tista' tasal. Hemmhekk inti taf għal xi hemm. Però jien meta nkun qiegħed barra tibda tgħid imma xi f'din is-sitwazzjoni jien. Fimt x'jien nagħmel ħażin. U dejjem tipprova titfal pis fuqek, il-pis fuqek, sakemm tintela darek kollu pis. U tibda fil-verità tgħid x'nista' nagħmel aktar, fejn nista' mmur minn hawn. Fimt, tipprova tagħmel dak kollu biex terġa' terbaħ il-fiduċja tan-nies bħalma għamilt jien. Terġa' tkun inti bħala. Meta taħseb bdejt terbaħ il-fiduċja tan-nies ta' madwarek? Naħseb meta għaddew is-snin, rawni xorta waħda bqajt fuq l-istess triq, jiġifieri it-triq it-tajba. Inti jien għadni sallum il-ġurnata niġi ttestjat. Jiġifieri da meta bniedem isir jaf jien għall-passat tiegħi x'kien, jew x'allegatament kien. Ma jiġux jgħidu li għax jaħsbu li Mason huwa bniedem orajt u hekk. Ħanaraw Mason x'inhu. Għax in-nies jgħidulek irid nisma' żewġ teqniebel, tisma' two sides to the story. Jiġifieri jien għadni mbagħad ċertu konsegwenzi. Wara 12 sena. Jiġifieri jien rbaħt il-fiduċja ta' ommi snin ilu, rbaħt il-fiduċja ta' tfajla forsi wara sentej. Il-familja tiegħi issa rbaħt il-fiduċja tagħha. Il-kuġini u hekk qed ngħid. Kuġini, iva jiena kont bla kuntatt jiġifieri mal-familja tiegħi, jiġifieri anke meta tidħol fuq post tax-xogħol u li mallem isir jaf ċertu affarijiet filli jkun orrajt miegħek. X'in isir jaf l-oġġett u mbagħad tinbidel il-perspettiva tiegħu fuqek. Jibda forsi jtik xi naqabissi, jibda jipprova jittestjak. Hemm min itik issieq biex iwarbek minn nofs, darba l dejjem. Tifhimni, ġifieri da mill-bniedem mitfehma.